Dan il-program miġub lilkom minn Ultimate Royalty Bedding BT Commercial Allen Motors Air Malta. Guys, il-lum, se nitkellmu waħda dwar il-kontijiet. Le, teħdu xata. Mhux minn dawk li jasulek bil-posta jinnafta tal-dawlu tal-ilma, kajja li birħis, tal-karatejem tola, tal-taxxi, lows, skejjel, insomma, minn dawk li jkollek biċċa sew mill-paga u jħalluk tilex bla nifs. Imma dwar il-kontijiet ta' Malta. Le, guys, għadkom ma fimtunix, għaset nirreferi għal-budget tal-gvern li kullħat jistenna bil-ħelqa kull sena biex forsi juħuġ ħaġa l-ura minn dak li kunu mejlu minna ulu blimax u jispiċċa minn jaf li mabux. Jienet nitkellem dwar il-kontijiet li s-senjuri ta' sqallija kien jubatu Malta biex ħansu dejnom. O, le, x-mafja, ħaqqas miskinet teżist dak iż-żmien. Għalben mhux b'dak li sem sewwa. Le, dawk kienu speċi ta' rigali for services rendered lill-intraprenditurri ġenovizi bażużli tal-bosses ta' sqallija Normanni. Sewwa, għax kienu jaqduhom mill-koxxa u dak kollu li jidher u b'dak li ma jidhirx. Ux Financial Services u Money Laundering li qed issemmu. Dawn huma kontijiet qodma 900 sena meta tul nof seklu. Sqallija. U automatikament Malta għaddew minn skossi dej. Għaddi sinjura, għaddi. Il-Normanni odvil bil-bandira kaxxi, bajda u ħamra l-iskont il-leġenda minna t-nisletana, il-Hohenstaufel ġermanizi, għalf tizmien l-anġovini franċizi u l-axħar imma zgur mux lanqas, għax l-aktar li damu. Ekko, senjor Malija, mal-200 sena skoruti, por favor. Sakemm fl-1530 għadenikom għal-prezz ta' falkun fi sena lill-Caballero de San Juan. U dak iż-żmien il-flus li kont taqla mis-serq ma kienx ikollha għalfejn toqgħod taħbihom f'xi konsigrit minn jaffej ta' mela x'inhu dak iż-żmien stajt toqgħod tiftaħar bihom ara xandi men. Basta ikollok il-mandat tal-popl. Rid ngħid il-mandat ta' xi stat. Sewwa, jien qed nitkellem fuq dawk is-sinjuri li fis-singular jissejħu Conti, mhux Kont. Count bl-Ingliż u Conte in Italjano. Bħal dak ta' Monte Cristo, dakke. Oli, x'tigri huma li qed issemmu. Edmond Dantes, dak tal-Alessandro Duma, dak li ġibdu xi taw xi bħal fuq u Malta. Dak, sewwa. U ħallikom bil-firi u mit-tigri. Titlu nobiljari li kienu mżejna bih, il-biċċa l-kbira ta' dawk li ħakmu l-Malta fisem is-saltna ta' sqallija bejn l-1191 u l-1530 fiż-żminijiet tan-nofs. Meta dawn il-gżejjer ingħataw, imbijaw, inkrew u tpartu bħala fewdu sistema mifruxa ma' l-Ewropa kollha fejn ta' fuq jagħmlu li jridu. Dawk t'isfel. Dak biss li għamar ta' fuq. Ġifieri bħallu. Ġejt inħuf hawnhekk għax din il-menqa kienet meqjusa tant importanti li kienet massa mill-akbar fost it-tlet fortizzi li kellha Malta. Iċ-ċittadella ta' Għawdex. L-imdina, il-Castru b'Civitates, it-tnejjem rekna fil-qalba taż-żewġ gżejjer ewlenin. U l-Castrum Maris, il-kastell f'xatt il-baħar. Il-Forti Sant'Angelo, l-isbaħdera tal-Port il-Kbir.
Dak iż-żmien ma kienx kif narawha llu fi żmienna kien għad baqa' xi 700 sena biex il-kavalli jridu ruha dawra minn fuq żisbel u jġibuha hekk. Imma xorta waħda kienet fortizza qawwija, tħabbata tajjeb moħrajn ta' dak iż-żmien u taġġ. Bażwarna biex ħdajna lill-Anġovini qabel Malta saret kollha tagħna. Imperċa fuq irdumijiet mogħla s-sema illum mitfuna taħt is-swar li nafu llum ta' 18-il seklu, żam sħiħ għal xi tletta sedji ngħidlek akbar mill-kbir. Wieħed minnhom imdawwar mill-għadu għal sena sħiħa please. Dak li semmejtin. U bħalma għamlu mallu waslu Malta, l-aħħar ħakkiema fewdatarji ta' pajjiżna, il-Kavalliri ta' San Ġwan. Mill-1190 konti wara liħor għażlu dal-kastell f'xatt il-baħar bħala id-dar tiegħu fil-qalba tal-Marsa l-Kabira. Tajt nifsi. Jew kif nafuh illum il-Port il-Kbir. Dan biss irnexxielu jaħli saħafif minn dak iż-żmien bikri, meta fit-18-il seklu, il-kavallier Don Carlos de Grunenberg bidel lil Sant'Anġlu ta' taħt fuq u ġabu l-għaxqa li tafuh illum. Bini li minkejja iż-żmien u l-elementi għadu eleganti u imponenti fuq stil Sikulo Norman. Li appuntu kif jiexa tismu għax ġabuh il-Normanni minn sqallija. Kien l-ewwel palazz tal-Grammastri Ġerosolmetani. Imma qabilhom għal madwar nofs millenju dak tal-Konti ta' Malta. Kollha kemm huma u mingħajr eċċezzjoni kursari l-fama u l-flus kienu jagħmluhom fuq il-baħar. Mena fuq il-Konti Kursar seta jżomm ħarstu fuq il-fewdu tiegħu li x'aktarx kien jisloħ l-ħnina sewwa. Waqt li jitaxxa bil-flotta ankrata hawnhekk fil-menqa sakemm ma tkunx qiegħda tqallaw il-belli liri tħuf f'nofs ta' baħar tisraq u taħtaf u x'aktarx xi tajfa u rajes Maltin. Take Two jixtieq jirringrazzja lil Ultimate, Royalty Bedding, Top Brands Medica Malta, BT Commercial, Allen Motors, Air Malta.
Fl-1722, il-Gran Mastru Mark Antonio Zonda Dari missier il-Karnival Malti Hulkukkanja ħatara belt u laqama kospikwa. Aswar imponenti li fl-1670 kien beda jdawwara bihom il-Gran Mastru Nicol Cottonier. Imma minkejja l-ġieħ li dan l-isem li titiha, mal-Maltin baqgħet iżżomm dak l-isem iktar antik minn menqa' tal-Galeri jew menqa' tal-Griegi. Dak eqdem u semitiku tagħha Burmula. Bormla. Tajb bassal fajdilhom ħajkun jafu kemm aħna tajbin u kemm minn dejjem konna l-aqwa u minn għandulari kompli iżigu! Salvatore! Għanna morru minn tfaċċa. Niftehmu, ma t-teċtor tifraħta, għax dil-menqa tinstab fil-qalba ta' din il-ġrajja ta' nispalu il-kursari Maltin, sawwa li sawbu l-ġensna. Anzi, Salvatore! Għanimle naqra biex maħan. Skont xi studjużi, kienet il-menqa kennija ta' Bormla li fi żmien il-Griegi Biżantini tadbidu lil dan il-borgo li kiber għaddel tal-Kastrum Maris bil-Malti il-Kastell f'Xatt il-Baħar. Lillu min sejħulu il-birgu li kompla jikber bis-saħħa ta' dawn il-kontijiet kursari li x-xwini tagħhom kienu jipprovdu flotta l-re ta' sqallija u xogħol għall-baħħara u l-kursari Maltin. Waqt li bidnewwa wis aktar milli bissewwa joħolqu għalihom vantaġġi u monopolji kummerċjali. Aw, bonġu ħankompli dieta. Qed tiftaħ arbaw. Aw bis-saħħa. Waqt li bidnewwa ħafna aktar milli bissewwa, ħolqu għalihom monopolji u vantaġġi kummerċjali waqt li ħarftu ta' dawk kollha qed huwa tas-sultan. Utrek. Naħseb li nkun qed ngħid sew li fi żminijiet tan-nofs f'din il-menqa u l-belt li tmismagħha trawmu dawk il-ħiliet u snajja li tawl il-ġensna ikel u isem ta' baħħara mill-aqwa u żibbien ta' ħruġija li ma bħala. Li flimkien mal-għamla u l-qada ta' dawn il-gżejjer faslu d-destin tagħna għal 900 sena li ġew wara. U min jaħt li sallu sawa. Waqt li jiena ngħid li kienu jgħatu lil Malta bħala fewdu lil dawn il-kursari għax meta tqis kollox huma biss setgħu jisfruttaw sew dak li kienet toffri. Kif joħroġ ċar mir-rapport tal-kavalleri u għadna nistgħu naraw b'għajnejna u mmissu bidejna, Malta minn dejjem kienet niesa ħafna mill-ilma u mill-ħamrija. Hemm min waħħal fl-għarab li nisluna għax kienu qataw is-siġar biex jiblu x-xwini tagħhom u l-ħamrija spiċċat kollha l-baħar meta naqsu daruq li kienu jżommuha għax. Hekk jiġri meta ma taħsibx għall-għada, jgħid il-grillu. Krik, krik! L-istess għarab li daħlu l-kemmun li saħan sitra għandna gżira msejħa liek. U l-qoton li minkejja li raġġiet kbir li l-bidwi Malti kompla jfaqqar il-ftit ħamrija li kien baqa'. Gżira qox-qox mingħajr ebda riżorsi għajr għall-ġebla u l-biedja li għajla kellha ħila titma' l-ftit eluf li kienu jgħiġu fuqa. Imma portijiet kennija fost laqwa fil-Mediterran. Imma
Anka f'dan il-fantaċ waħdini. Sibna jingrob. Malta ftit li ġej kienet fuq ir-rototew l-għalin ta' t-baħir. Emma, ma trix ta' qalbek fid-dinja? Għax dan għamela, waħda minn dawk il-gżejjer, fiż-żona Goldilocks tal-korso u l-piraterija. Għal minn qatt ma sema biha, iż-żona hekk imsejħa Goldilocks hija misluta mill-ġrajja ta' Goldilocks u tliet orsijiet. Tiftakruha, ne? Fittjuha fil-Google. Li kien il-nexxiela dejjem tagħżel l-aħjar fost tlieta. U li għalhekk ix-xjenzjati taw dan l-isem lill-faxxa li ddur fiha d-dinja tagħna madwar ix-xemx li għax bogħod biżejjed biex ma tinxtewix, imma qrib biżejjed biex ma tinġazzax, seta' jitnissel dak il-miraklu li nsejħulu il-ħajja. Kapix? Kapix, kapix. Leta, xandu xjaqsam mal-korso u mal-piraterija. Najdlek, mela, bħalma d-dinja tinsab fil-post eżatt biex setat timbet il-ħajja, Malta kienet dak iż-żmien fil-post eżatt biex tkun bejta perfetta ta' pirati jew kursari. Bogħod biżejjed mir-rototew li nittbaħħir, tant li xwieni kienu jerżqulaw biss f'każ ta' ġlied jew inkwiet jew xi maltempata. Fim, imma qrib biżejjed biex aħna noħorġu bħal sajjetta. Naħtfu, nisirqu u njastru u nerġgħu lura b'kemitina lej il-partijiet kennija tagħna. Ettaraw kemmu bravo salvo! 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 U kien għalhekk li fiż-żmien seħebna Salvatore dan il-port kien f'idej il-patrijiet kursari bil-pedigri. Għax milli jidher, Karlo V ta' Spanja kellu l-istess idea xej oriġinali ta' dawk kollha li qablu ħakmu sqallija. Kif jgħidu l-Ingliżi? Necessity is the mother of invention. U l-Maltin xkora problemi bidluha fi xkora flus. Bis-saħħa ta' karriera ta' sen u l-baħar li bilet biss 900 sena wara. Fl-1815 wara l-battalja ta' Waterloo, please. Għax anka the British sabuna kombi biex inħartu n-negozju fuq il-baħar ta' Napoleon Bonaparte. Sakemm fl-aħħar ħelsu minnu fil-battalja appuntu ta' Waterloo u għalluna issa daqshekk minnhom il quddiem tibdew titqisu bħala pirati u indendlukom. Thank you very much. Is-frasi tal-jom ħel Ingliżi u sawna ta' fasja protestanti Karriera li l-eruq misilmin tagħha komplew jissaħħu bisħubija mal-kursari ġenoviżi li waslu mal-ħakkiema Normanni minn sqallija. Sar 1200 kienu bidlu din il-menqa minsija f'port mill-aqwa għad-delwensi tal-Kastru Maris fil-port il-kbir. Għal-merkanti, baħħara u kursari li għajla stajt tara fil-differenza bejnietom dak iż-żmien kollha lesti biex għaxru ħajje. Dan ħajjar jersqu lejn il-borgo tal-kastell. Għatta professjonisti bħal notara, avukati, aġenti tal-assikurazzjoni u dvernara. U nisa minn dawk! Jista' jonqos Salvatore fejn il-flus u l-baħħara. Barra kull tip ta' sena, servizzi u negozju ta' fejda għall-ħidma fuq il-baħar.
Imbagħad ix-xamma taqleh kbir mill-qoton, dil-Ġenoviż mill-ewwel għall-fur potenzjal tiegħu, u aktar u aktar mill-korso, kompli ġibdet bħal kalamita, merkanti u kursari minn kull ġens li mlew it-toroq tal-birgu bil-sna barrani, jikru bit-salza d-Jaronja fuq l-istil il-ġdid li ġabu magħhom l-isqallin. Din hija waħda minnhom u ilgħu żgur mit-12-il seklu. U minkejja l-atta gwerru għas-sedju ma nafx aktar li jeżżew din il-belt. Baqgħet soda, eh? U waslet sanna sal-lum. Ejja. Id-dar Normanna tal-Birgu li tħabbata sew ma' dawk ta' żmiena tal-imdina. Li aktar ma beda għaddi żmien, aktar kien qed ikollha taqsam l-importanza tagħha ta' kapitali tal-gżira. Mal-kursari tal-Kastru Maris li wieħed wara liħor għarfu jisfruttaw din il-menqa il-bot mill-illa tal-ħalel errieda waqt li bidlu lila u l-belt li kibret magħha fil-pulmun ewlieni tal-ħajja ġdida ta' dil-gżira. Sal 1374 kien hemm saħan sitra tal-Tnari xhieda tat-tibita qawwija. Għaliex, għax dawk li ħakmu lilna flimkien ma' sqallija, fehmu kemm id-destin ta' dawn il-gżejjer u l-ġens li għiex fuqhom kien marbut mal-baħar u l-ġar u s-ser ta' nies u merkanzija. Ġrajja li mhux biex niftaħar ta' imma laħqet il-quċċata tagħha fi żmien l-ħin. Laqqasu ta' ċaċu wkoll. Meta aħna l-furbani Maltin, terrur tal-Miżilmin, konna s-sinsla u l-imseħbin tal-aqwa fost l-aqwa, il-kavallieri kursari ta' San Ġwan, sejb u tarka tal-Insara. Tiġri ċtrit Salvatore, għax qabel naslu hemm, għadba għanna ħafna l-min nsemmu u ġrajiċ nirrakkuntaw. 500 sena li jennajt li għagġnuna u kien żmien meta minn kien b'saħħtu kien aħawel. Xieġifier bħallu. Take Two jixtieq jirringrazzja lil Ultimate, Royalty Bedding, Top Brands Medica Malta, BT Commercial, Allen Motors, Air Malta. Nittama li kulħadd sema b'Don Gonsalvo Monroy. Fler 425 lawċin imxebbajn sal-ponta ta' mneħerhom għajmur wix ta' kontrieħ. Damet sentej infirxet lejn Malta u l-bara tiegħu spiċċata s-sedja tagħu bil-Maltin. Wara li ħarbtula d-dar li kellha l-Imdina. Kaptan tal-galeri u kursar Aragoniż. Fl-1421 xtara l-fewdu ta' Malta l-prezz ta' 30,000 fjorin minant Antonio de Cardona, viċi re ta' Sqallija.
kien tajlu re Aragona pala kumpensa l-self li għamillu tal-istess ammont biex ikopri l-ispejjeż ta' gwerra kontra l-Anġovini Franċiżi. Għal xi raġuni sa erba' ġimgħat wara kien diġà għaddija malajr lil Monroy. Tinten l-affari, jo? Erba ġimgħat biss sekku ħeles minna ħelu isu kenna l-pesta. Kieku tajt jitnaf għaddew marħab, sentejju. Forsi għax kellu xambija aktar minnu, għax Monroy kien bdidem tal-bahar, ergo, korsar, skont kif kienu l-affarijiet fi żminna. Kellu jkun l-aħħar konti ta' Malta, għax samit sena wara mill-fidwa mill-ħroxija ta' Mod. Guys, fl-aħħar se toqtul il-qmis u jkolli noqgħod naħsilha. Mela, mill-fidwa ta' pajjiżna u t-nidija tal-Magna Carta Libertatis tal-Alfonso Ħamsa li fiha wiedna li qattu qatti żjed ma jtuna lil-ħadd ieħor u li għall-ewwel darba kienet tagħtina dritt li nqumu bl-armi kontra xi ħakkiem qalbu xierfa bħal Monroy. Guys, naqtaw għadja, issa l-punt għamiltuħ sewwa. Mela, mingħajr ma nitqiesu bħala kriminali mill-Kuruna Spanjola. Sewwa, biex imbagħad l-Aragoniżi insew il-kelma li kien tagħna Alfonso. U għaddewna f'idej ġodda. Imma did-darba wellewna mhux li xi ammiral pera ta' Bażużlu moħħu biss fisser fuq il-baħar. Għas kapitu onorevoli kapitano della Verga tal-kontadini ħabrika li jaħdmu l-artijiet tagħna il-mulej iżhom dejjem idejh fuqhom. Dan membru tal-Universitas il-Gvern ta' Malta mamul minn nobli biss fi żmien l-Aragoniżi. Kien jiltaqgħu l-imdina u ta' spiss bi kwestjonijiet hot jaħarqu mal-Kastellan tal-Kastru Maris kif issa sar magħruf il-Konti ta' Malta. Li minn dejjem ħalla lil Kosta ergo lil kontadini tagħna kriminalment bera ħalla attakki kostanti tal-pirati barbareski. Bħall-invażjoni tal-1423 li kienet kompleta għaxqet id-dinja wara sentej aks u karestija li waslu għar-rewixta kontra Monroy. Li kif qalta ntajjeb il-ħabib tagħna baqa' ma għamel xejn. Grazzi. Barra teddit u rappreżalji minn stati u pirati oħra anka insara urtati mill-eċċessi ipperpetrati kontrihom minnu u l-manigoldi l-oħra ta' madwar il-Kastru Maris. Ieħor, fi żmien l-Aragoniżi il-Kursari Maltin ħolqu tensjoni kbira fil-Mediterran u skont il-Ġenoviżi u l-Venezjani spiċċajna biex għażżisna lil kulħadd. Vergogna! Vergogna, onorevoli kapitano della Verga! Mill-1320, minn mindu laħaq l-ewwel konti ta' Malta, Aragoniż, jieda l-gżira sfat maqsuma mhux bejn aħmar u blu jew nord u żgħod bħallum, imma bejn l-interessi ta' dawk tal-imdina li kellhom l-art u dawk tal-Kastru Maris jimirħu il-baħar. Imma aħfruli, għax fl-entużjażmu tiegħi biex nirrakkonta dil-ġrajja li ma jaf ħadd qed niġri wisq. Ejja nreġġgħu lura ftit l-arloċċa snin bikrin tal-kontijiet kursari Ġenoviżi li kienu poġġew is-sisin ta' Malta Ewropea fi żmien in-Normanni li ħadu post l-Arab. F'dan il-palazz kien isalta lin-Norman Tancredi ta' Sqallija li ħatar l-ewwel konti Nisrani fuq Malta Misilmina li kien bidla f'bejta ta' Furbani din id-darba kif tistenna insara. L-ewwel inkulin ta'
kien? Margaritus da Brindisi, fl-1109, imlaqqam il-kbir Nettunu re tal-bahar. Pirata nisel Grik, kursar Genovis u ammiral tas-Salta tas-Qallija. Ammiral li kelma li tfaċċat ma' Normanni li ħadwa minant l-Arab. Emir al-Umara li tfisser kmandant tal-bahar. Prinċep ta' Taranto u duka ta' Durazzo kien miżewweġ il-bint illeġittima ta' Ruġġieru t-tieni li xorta kien ta' onur u vantaġġ kbir biex tilħaqe. Sada t-tanz għallija u Malta magħha għaddew f'idejn il-Ġermaniżi ta' Federiku t-tieni Hohenstaufen. Għax kien imħallat biż-żwieġ man-Normanni. Għax islaten un-nobli, dak li kienu xakkwestaw bil-ħażen jew b'xi battalja, kien jaraw kif jisolħu qalb il-friġ. L-Itali l-Malta lill-ammiral tiegħu Gulirmu ta' Brindisi ieħor imlaqqam Grasso. Loħxon dak iż-żmien, imma llum for political correctness ngħidulu il-qawwi xejn tfisser b'saħħtu sewwa jieħu pjaċiru u li naħat ma jħarsin dam li Grasso sewwa. Fakkarni f'xi ħaġa tiegħu, x'fehem, ħarsu li jasew. Imma l-iktar wieħed li spikka fost dawn l-erba' kontijiet bikrin kien it-tielet wieħed. Għax kif jgħid il-Malti, fuq tlieta toqgħod il-borma. U daqsxejn ta' kawlata, Enrico Di Castro imlaqqam Pescatore. Is-sajjed għal-ħabta li kellu li jistatu jaqbad il-Venezjani fuq seq waħda minn hawn. Tabdiet itħajjar. Wieħed ħawadna ħa nifhmek minn dawk li hekk jaqgħu fil- joħorġu jfuħu, kif ngħidu aħna l-Maltin. U bħalu ma jaraqqat għax jiġi x'jiġri. Kellu ħabta jerġa' jitla' fil-wiċċ. Rit lill-Malta hija. X'għamel ja minn hawn. Ħaseb fit-tul. Żewweġ lill-bintu lil Gulirmu Grasso. Biex meta jmut jiret it-titlu. U hekk ġara. Imma seħebna x'bin kien kursar b'ambizzjoni ma tispiċċa qatt. Malta għalih ma kienx biżejjed sewwa għalkemm fihem li kienet bażi tajba. Biex jibdaħba tal-kull minn ġiġi u jkompli jistana sewwa. Sakemm ikunu li dewwa tas-Sultan ta' Qallija. Imma mhux bista. Fl-1206 ftiehem ma' xi negozjanti Ġenoviżi bħalu li min jafx wiedhom, u bi flotta ta' 5 tixwieni u 24 galera telaq minn Malta u ħabad mhux għal xi hawnhekk ta', imma l-Kreta. L-mesħuta Venezjani kienu għadhom kemm xtraw. U jkolli ngħid. Xi ċorma Maltija, għax nafu li sena qabel kien ħabat għal Tripli fil-Libanu. U miegħu kien ħa xi 360 raġel Malti u mista ġbin x'għamlu. Iġġib għajnejk wara widnejk għamlu. Irħsib kien. Li ġiel il-Papa Innoċenzu III jaħtru re. Imma baqa f'wiċċu ta' għax il-Venezjani baqgħu jgħidu le. Imma bħal qattus li dejjem jiġi fuq saqajh, xorta baqa jaħkem fuq Kreta għal 5 snin sħaħ, u mhux tal-li hekk tal-li żewġ nobli Venezjana bi żgur jibqa' fil-wiċċ u ta' midi kompli bla żejt li kellu. Għal daqxej ma tlifx għal kollox lill-Malta. Għax rifes fuq il-kallu tal-re Federiku u koll. Imma ġitu tajba għax miet. Mhux għax miet, li għax wiret il-titlu tiegħu ibnu Nikolo. Fimt? Imma sada tant fl-1266 aħna l-Franċiżi Anġovini baħna Qallija. U lill-Nikolo li ma kienx tal-partit tagħna dejħajnieh tuswit. Imma l-ftejt, għax mill-li jidher kellu minn missieru, jisom fil-wiċċ. U reġa' ngħata t-titlu ta' konti ta' Malta. Ma leħizma fuqs ma xejn. Imma tfajnilu l-assa ma saqajħax ix-xejn ma konna nafdewh.
Imma qabel ma nibdew din it-tieni fażi tal-Medjuevu taħt l-Anġovini, ta' min jisemmi li żewġ ruġġirijiet u tliet kontijiet wara miġra l-ferħa, il-Maltin kienu għadhom fil-biċċa l-kbira tagħhom Misil min? Minkejja li fl-1220 kienu ġew it-turufnati għad kbir ta' Taljani minn Abruzzo, m'hemmx għalfejn ngħidu, insara, għax kienu qamu kontra s-sitt fewdali tagħhom. Wara ċensiment li sar fl-1240, l-Uffiċċju tal-Istatistika ippubblika dawn iċ-ċifri konklusivi. Familja Lut 33. Familja Nsara 250. Familja Misilmin 836. Ejwaj, mill-lider il-Maltin ma tantx kellhom aġla u ħeġġa jikkonvertu. Kif joħroġ minn dan ir-riżultat tassew inkwetanti? U jien minn għalija li. Anke aħna fa, hekk minn għalina. U mill-lider, imnalla lill-Ġenoviżi b'dew bjew il-qoton tagħna lill-isqallin ta' uħoġbuna l-flus tal-insara biex iċċaqlaqna. Laħat insemmi l-insara. Flajt imqaddes tal-1282 l-isqallin għamu kontra l-Franċiżi Anġovini u għamlu massakru sħiħ minnhom u ħerġin minn din il-Knisja ta' Santu Spirtu ftit barra minn Palermo. Finżul ix-xemx wara l-Vespri Solenni. Il-Vespri Siċiljani li fetħu beraħ il-bib ta' sqallija lill-Aragoniżi li bejnietna kienu ilhom inassu minn taħt u għalquh għat-tieni darba f'wiċċ Nikolò li tilef it-titlu ta' Konti ta' Malta u d-darba għal dejjem ta' dejjem. Ammen. Fl-istess sena, fl-1282, aħna l-Maltin zanzanna il-kapitlu ġdid ta' ħakma Aragoniża Spanjola bil-kbir, men! Għax mill-lider tħajjarna mill-ġirin ta' nasqalli, sawa? U l-Anġovini Franċiżi spiċċaw assedjati minna plis għaw fil-Kastrum Maris. Xaħatra li ma kontux ta' fuqadi, ha? Imħatra li ma kontux ta' fuqadi, ha? Tien. Il-Franċiżi batu flotta biex għetu palata li sħabu mimsakri u Sant'Anġlu. Ftit wara, l-Aragoniżi batu oħra biex għetu palata li jenna. Għamlu ġurnata sħiħa jitqatlu fil-Port il-Gbi kontra Xurġi. Ma l-Aragoniżi jenadu koll il-Maltin inkazzati għal Franċiżi u Sant'Anġlu. Umdorrin jissintu fuq il-bahar. Daw jiklu għom id-dijom biex jgħatu daqtej. Għom! Sawa, il-battalja ta' Malta li mid-dinja kollha aħna l-Maltin biss għadna ma nafux biha, sawa. Mela, l-Aragoniżi rebħuha hands down, sawa. U Malta saret tagħhom imma xorta waħda l-Anġovini ma ħarġux mill-Kastrum Maris Sant'Anġlu qabel sena wara. U biftejim negozjat u amikevoli, please. Kien dan is-sinjur distint l-ammiral Roger De Lauria li mexxa l-flotta Aragoniża dakinhar u għal 8 sin sħaħ baqa' jrebbahom battalja wara l-oħra. U forsi biex ħajruh jaqsam il-kamra sewwa u jsolvu l-problema darba l dejjem li ma taqtawx xoffrew l-ħal Anġovini. Ejja ha. Li għamluh konti ta' ta' Malta of all places. U mill-lider, għax bitu l-affari, imma ma laħqux ikkonkludew. Dale. Bis-saħħa tal-Anġovini missajna wkoll ftit ma l-akbar ġraja li kienet għaddiha fil-Mediterran. Il-Kruċati li kienu bdew u s-saħħew fi Franza, tant il-Misilmin kienu jsejħulhom il-Franki. Biex inkunu għadna kollox,
Fil-ftit żmien li jaminnaw, tajt kem kabbaħna n-negozju. Li jisa ma baqax bis fidejn il-klikka tal-ġenovizi, għamina kuntati ma partijiet franġizi, u resaħna law la meyjer intrapreneur e bankier de Florence. S'il vous plaît? Li daw esa ket tajt, il-Wall Street ta' dak iż-żmien ta', mhux ċajta. L-Aragoniż imbagħad li f'moħħhom diġà kellhom l-imperu. Komplew fejn kienu ħallew il-Franċiżi. U introduċew sistema ta' island hopping bir-rotta tal-Gżejjer. La ruta de las Islas. U l-prodotti Maltin infirxu minn tard sal-ieħor tal-Mediterraneo. Los agricoltores bil-mel, bil-kemunu fuq kollox bil-qotol. Waqt il-korsarios bil-prodotti li l-aktar kien iġibilhom dinero. L-esklavos. Żdiet il-kummerċ u żdiedu l-kursari. Għax daw fil-Medjuevu kienu jimxu jitfejt interchangeable sawa. Imma l-Maltin li qatt ma kienu dilettanti li jżommu mar-regoli. Mis-seba' ħadu lejt. U kien dan li wassal għal tensjonijiet kbar fil-Mediterran, dawn l-eżaġerazzjonijiet minħabba il-kilba l-flus ta' dawk madwar il-Kastrum Maris, saħansistra waslu biex ipoġġu fil-periklu trattati internazzjonali barra s-sigurta tal-gżira. Nara, seħibna tal-Università, qed iwaħħal fil-kursari li kellhom ir-riff il-qala mill-Kastellan, għax kien ibilsu bajja. Sawa, imma nisa kem kienu gergru mal-viċireta sqallija meta kien impona taxxa fuq il-qlieħ tal-kursari. Noġġezzjonaw bil-qawwa kollha għal din it-taxxa li se tnaffar il-kursari li se jispiċċaw jieħdu il-flotot u x-xogħol tagħhom x'imkien ieħor. U dan se nirwassal biex il-gżira tispiċċa mingħajr difiża u jintilfu l-impigi fost il-Maltin. Donni, smajta ximkini johordi. Illum jajtu ħaġa. U għada jajtu uħara. Għal bidu kullħat ħagost, għawdim l-ekonomija b-saxħeta, għum bat naraw. Emma malajr spiċċajna, najdu ġamenna bidejna. Meta ndunajna li daw il-kurza li tant bizna li jom. Kien jaħsbu biss għarrasom. Kienu daħluna fi xkora dlamċappa. Għax konna ġbidna l-fuqna il-illa mhux biss tal-furbani mis-il-min tal-barberija, imma tal-Ewropa kollha wkoll. Cheers! Kontu tafu li l-korso kien għadu għaw Malta saħansitra fiż-żewġ gwerer dinija. Għax il-ħbit fuq il-vapuri tal-għadu biex iċċaħdu mill-provisti bis-sottomarini u vapuri oħra jitqies bħala ger de kurs. U aħna konna kemm vittmi u kif ukoll aggressuri. Barra li fl-ewwel gwerra kien hawn priġunier f'San Clement dak li kellu jsir il-kursare u lini ta' Adolf Hitler, l-ammiral Karl Dönitz. Id-dieħla. Konċettet. Oner! Inselmilkom. Dawn huma l-aħbarijiet tas-seklu. Il-Prim Ministru u kap tal-partit jisobija. Guglielmo Pellegrino jagħmel kolb ta' stat fil-gżira ta' Malta kontra il-Kastellanu gvernatur Ciccio Gatto, preazzjoni qawwija mir-re ta' Sqallija. Qawwa ta' 18,000 ġellied miżlem taħpa tal-gżira minkejja r-rebħa bosta sfaw mejtin u feruti u għad kbir ittieħdu mill-għadu bħala il-sira. Emorraġija qawwija fil-bidja, hekk kif l-irġiel Maltin jitilqu biħġarhom mill-għaliqi biex jingħaqdu mal-kursari imħajra minn prospetti taqlieħ kbir. Il-Kuruna Spanjola tirreaġixxi immedjatament billi r-re Alfonso
jordna moratorium ta' sentejn fuq id-baħħir. Meta restrizzjonijiet imposti ma tawx ir-riżultati mixtieqa. Dan il-programm miġjub lilkom minn Ultimate Royalty Bedding BT Commercial Allen Motors Air Malta.